Investiment ta' 345 miljun euro fuq temp ta' 5 snin fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta se jara fost oħrajn minn din is-sena stess li jibda x-xogħol għal bini ta' terminal ġdid. L-akbar bidla se tkun it-tkabbir ta' terminal fuq in-naħa tal-Lvant, magħruf bħala Eastward Terminal, li se jkun mibni bi stil ta' arkitettura Maltija. Dan it-tkabbir ta' terminal se jara żieda ta' 6,000 metru kwadru li l-pjanja li huma mistennija li jitresqu quddiem l-awtorità tal-ippjanar fil-futur qarib. Fost oħrajn iż-żona ta' tluq u ta' check-in se doppja fil-waqt li huma mistennija li jiżdiedu aktar gates fiż-żona Schengen kif ukoll gate għall-ekwipaġġ. Madwar 120 miljun euro se jkunu dedikati għad komplija ta' Sky Parks 2, il-Business Hotel, il-parkeġġ kif ukoll għall-opportunità ta' aktar ħwienet. Min-naħa l-oħra 24 miljun euro se jiġu investiti sabiex inaqsu d-diossidu tal-karbonju b'65% sal-2030. Dan l-investiment se jara wkoll tisjieħ fis-sigurtà tal-ajruport u teknoloġija ġdida. 4.5 miljun euro se jmorru għal VIP Terminal. L-ekim sejjaħ Apron 8 South se jara investiment ta' 45 miljun euro, fejn fil-waqt li bħalissa dan jiflaħ għal 20 opra tal-ajru, permezz ta' dan l-investiment se jkun jiflaħ għal 28. Fl-ajruport se jsiru wkoll il-5 proġett ta' panelli fotovoltaiċi, fil-waqt li se jiżdiedu l-ispazji ħodor. Ħabbar dan il-kap eżekuttiv tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, Alan Borg, li tkellem dwar id-diversi investimenti li saru fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta f'dawn l-aħħar snin. Numru sostanzjali ta' dawn il-numru ħajkun qiegħed dedikat tal-espansjoni fuq l-east tat-terminal, ġifieri is-sala ta' tluq ħatkun essenzjalment qed tirdoppja, nkunu qed inżidu mod sinifikanti n-numru ta' siġġijiet, circulation space, check-in desks. Ġifieri aħna nixtiequ li ntejbu b'mod sinifikanti l-esperjenza tal-passiġġieri li jużaw l-aeroport tagħna. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għat-Turiżmu Ian Bord saħaq dwar kif dan l-investiment u oħrajn tal-istess xorta se jwasslu għal aktar konnettività u tkabbir ekonomiku. Huwa rimarka kif 99% ta' dawk li jiġu f'pajjiżna jgħaddu minn dan l-ajruport. Numri m'għadhomx dawk ta' snin ilu, għamilt comparison ma' l-2009 illi juri kif in-numri żdiedu b'mod esponential ħafna u għal daqstant huwa importanti li l-operatur tal-aeroport kontinwament ikun qiegħed ikabbar l-infrastruttura u l-kapaċità tiegħu biex nagħtu l-aħjar esperjenza lil Maltin illi jsifru u lil dawk li jżuruna kemm meta jaslu, kemm meta jkunu se jitilqu wara l-esperjenza li jkunu qattaw Malta.